Fil-programm hu siġġu li ddiskuta l-każ tal-eks Ministru Joe Cassar spikaw id-dikjarazzjonijiet tal-eks Sindku Nazzjonalista Ian Castaldi Paris dwar kemm f'dan il-każ ukoll Simon Busuttil aġixxa b'mod passiv. Wara, is-suspett tiegħi huwa, però da suspett. Simon Busuttil seta' kien jaf b'dak li għamel jew b'dil-eventwalità ta' Joe Cassar u ma ħareġix għaliex dik tippreokkupani ħafna u tbeżżani ħafna. U jiena perswas li Simon Busuttil kien jaf għaliex huma Joe Cassar huma ħbieb, jiġifieri u hemm ċerta familjarità u anke personalità, jiġifieri. Fil-fatt semma Simon Busuttil stess li kien l-unika ministru. Eżatt. Jiġifieri da ġieli anke tarahom jimxu flimkien u jitrejnjaw flimkien, jiġifieri fuq dak it-tip ta' livell ta' ħbiberija naħseb ikun hemm. Mela dik tinkwetani li jkun hemm kap tal-oppożizzjoni li kien jaf xi ħaġa u ma ħarġix għax għalija ikun kompliċi daqs. Il-każ Joe Cassar kien żvelat jimilu u anke jekk għal ħafna kien ċar li Cassar kellu jirriżenja minn x'in bdew isiru magħrufa lotjiet li ħa minn għand Gaffarena, Simon Busuttil ħasibha mod ieħor. Qal li Cassar hu bniedem integru u stqal li jridu jibqa' fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għandu weakness huwa debbolju għaliex naħseb jiena l-poplu Malti jekk trid tkun kap tal-oppożizzjoni kredibbli għandek turihom isma' jiena ma nibżax nieħu deċiżjonijiet. Mhux ġiper Simon Busuttil ikun Prim Ministru. Kemm ħajkollu sfidi kbar qudiemu għax meta inti tkun Prim Ministru l-sfidi jkunu ħafna kbar mill-kap tal-oppożizzjoni. Simon Busuttil bħala Prim Ministru bl-isfidi kbar qudiemu x'ħajamel? Waqt ħusiġġu kien innutat kif dan mhux l-uniku każ fejn deputati nazzjonalisti ffaċċjaw kritika dwar l-imġiba mhux etika u baqa' ma sar xejn. Fost ħafna kien hemm il-każ ta' Tony Bezzina li bagħad ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol f'każin nazzjonalista, il-każ Giovanna De Bono li minkejja l-akkużi serji żammet is-siġġu parlamentari u dak ta' Claudio Grech li nqabad jikdeb fil-Parlament. Bħal fil-każ Joe Cassar lil dawn kollha l-kap tal-oppożizzjoni ddifendihom u Castaldi Paris innota li fil-Partit Nazzjonalista mhu jinbidel xejn. Illum, però ma nistaġibx, Simon Busuttil jidher li mhux kapaċi jieħu deċiżjoni għall-grupp parlamentari tiegħu. Donnu nista' ngħid kważi anke dal-grupp ħakmu li Simon Busuttil. Però mbagħad minn bandu l-oħra ngħid jiena għaliex għandi nistaġeb dwar dan. Jekk Simon Busuttil għex karriera u għomru ma' Lorenz Gonzi u mal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U kienet jara dal-aġir u kienet tittolleraħ għax hu kien hemm u dak kien viċi kap qabel l-elezzjoni, jiġifieri hemmhekk kien. Illum għandna nistaġbu li Simon Busuttil qed jibqa' jimxi bl-istess vija. Għalija Simon Busuttil iva qed jaħkmuh in-nies ta' madwaru.